Il-gvern preżenti se jibqa' mfakkar bħala l-iktar gvern ekonomikament kompetenti ta' kull żmien fl-istorja ta' pajjiżna. Stqar dan il-Prim Ministru Joseph Muscat quddiem folla li ħonqot l-akwati taċ-ċentru Laburista fir-Rabat. Aktar gvern li qatt ħajkun ġab ġid għall-familji li qatt ħajkun ġab ġid għan-negozji, l-aktar gvern li qatt ħajkun ġab xogħol lejn il-pajjiż, l-aktar gvern li qatt ħajkun żied il-pagi dan il-pajjiż. Dik hija l-istorja ta' dan il-gvern. Il-Prim Ministru tkellem b'ton ta' gburija wara ġimgħa oħra fejn mill-ġdid pajjiżna rċieva riżultati eċċellenti u jisbqu kull previżjoni. Preferenza għal ġudizzju tal-Kummissjoni Ewropea u tal-Aġenzija ta' Klassifikazzjoni ta' Kredtu Fitch. Nġibu għaliex mhux kif kienu jagħmlu ta' qabilna nibqgħu nħarsu ċassi lejn il-mistoqsijiet id-diffiċli u nġibu l-iskużi biex ma weġbuhomx, imma mmorru għall-eżami jistaqsuna l-mistoqsijiet l-aktar diffiċli u nagħtu l-aktar tweġibiet konvinċenti. Tweġibiet li jikkonvinċu lil Maltin u lil Lawċin daqskemm jikkonvinċu lil barranin il-pjan tal-gvern biex jirranġa s-sistema mkisra illi wiret f'ħafna oqsma qed jirnexxi. Innota kif konsistenza wkoll it-tbassir jibqa' illi Malta se tibqa' mixja l quddiem u spjega għaliex dan għandu jfisser ħafna għall-poplu Malti. Qed tgħid żewġ affarijiet illi ħajamlu d-differenza fil-ħajja ta' kull waħda u wieħed mill-poplu tagħna. Qed jgħidu dan il-pajjiż ħajkollu aktar xogħol, missa dik kważi drajnija. Imma barra aktar xogħol li ħajjiżdiedu l-pagi u ħajjiżdiedu it-tħul u l-flus fil-bwiet tan-nies u tal-familja. Boxrin impjieg kuljum ġdid spiċċajna minn nies ifittxu x-xogħol għax-xogħol ifittex lin-nies għal il-mexxej tal-Partit Laburista. L-isfida hi sostna l-Prim Ministru li kull darba li jgħidulna li se jmorru tajjeb nagħmlu sforz u mmorru aħjar u nissorprendu. Dan mingħajr ma n-nies jagħmlu sagrifiċċji, anzi filwaqt li n-nies qed jirċievu iktar. U għabdan it-tiri li l-Partit Laburista se jitlob li l-poplu jagħtih it-tieni mandat għaliex l-istorja ta' dan il-pajjiż speċjali se tkompli. Biex il-bidla li ħankunu bdejna fl-ewwel 5 snin nibdlu wiċċ il-pajjiż b'tali mod illi nolluh il-fuq, li nagħmlu kulħadd suċċess, illi nqasmu il-ġit li ħloqna, illi verament nagħmlu soċjetà kosmopolitana, illi verament naraw illi Malta u l-Maltin u Lawċin, il-familji, il-negozji li kulħadd ikun suċċess.